għal se sajjittelaw l-unuri li jipremjaw il-talent muzikali lokali, il-Multa Music Awards 2010, li jissadaħlu fil-15 l-edizzjoni. il chairman tal-MMAs, Noel Magri, għal l-ewel darba li saru kien fil-1995, -ja -sa u -ar -la l lawn saru l-akbar avveniment muzikali lokali f'Malta, li laħqu aktar minn 5.000 fruħ Id-direttur tal-avveniment Carlo Borg Bonacci ħabbar li għmistax-il ah anniversarju l mmas se jiġbru fjom l-akbar numru tunuri li għattina taw s'issa, sitt -ja li m'hemm barra minn artisti lokali, waqt is-serata finali se jkun mist misten ukoll Costa, ex membru tal blue li se jkanta diversi suċessi tal-grupp. L-artisti lokali u ma mistiedna jibatu nominazzjonijiet taħħom fit-18 il-kategorija biex jiġu għadġudikati għal-ħidma fuq album su video siluet u bejn ottubru ta' s-sena li għaddit u settembru ta' din is sena kif ukoll fuq il-websajt tagħhom. Min s solitu kategoriji tal-aqwa artist maskili u femminili, l-aqwa album, l-aqwa band u l-unur għal-karriera din is sena se jitnida unur ġdejt billi se premjat l-artista d-deċenju. Il-publiku se jkun jista jivvota biex jazel minandu jinata dan l-unur. Ġurija esperta fl-industrija mużikali se t-ġudika nominazzjoniet l oħra li minnom jitħabru rebbiħa fis sarata finali ta' 27 ta' novembru li ġej fl-MFCC ta' Ali.